Fi stħarriġ li k-Kummissjoni għal Bank of Valletta ħareġ li aktar ma jgħaddi żmien aktar Maltin qed jażlu li jinvestu fi pjan privat tal-pensjoni. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġew ippreżentati riżultati brabta ma' dan l-istħarriġ, fil-fatt ħareġ kif 32% investew f'dawn it-tip ta' pjanijiet sabiex iżidu dħul tagħhom meta jaslu għall-età tal-irtirar. Brabta ma' dawn il-pjani n-nisa jażlu li jinvestu aktar mill-irġiel marġinalment, dan hekk kif huma 22.6% tan-nisa li jażlu li jinvestu fi pjan privat tal-pensjoni meta kkumparat ma' 21% tal-irġiel. Dwar dan u aktar tkellimna ma' Daniel Abela li huwa l-kap eżekuttiv ta' Marketing Advisory Services filwaqt li sostna kif kważi 30% ta' dawk li wieġbu dan l-istħarriġ qalu li jixtiequ jibqgħu jaħdmu wara l-età tal-irtirar, elenka wkoll għażliet li qed jagħmlu l-Maltin sabiex iħaddmu flushom. Proprjetà għadha tibqa' l-iktar ħaġa li n-nies iħarsu lejha, issa dik tista' tkun jew id-dar tagħhom personali jew inkella jinvestu fi proprjetà oħrajn. Stocks tal-gvern, stocks bonds tal-gvern, stocks oħrajn fuq is-suq. Imma infatti Private Retirement Pension Plan huwa wieħed mit-top 5 vehicles li il-cohort kollu qed jikkonsidra bħala wieħed mit-tools biex jissupplementa l-pensjoni tiegħu. Abela rrimarka wkoll kif kważi 62% ta' dawk li wieġbu dan l-istħarriġ jippreferu l-investiment lokali meta kkumparat ma' 9.3% li jippreferu l-investiment barrani. F'ta' aktar minn 29% qalu li jippreferu jikkombinaw investimenti lokali u barranin. Id-depożiti fil-banek jibqgħu l-aktar għodda li fuqhom dawk li wieġbu l-istħarriġ iserħu fuqhom għall-investiment bi 63%. Intant Marka Ġus li huwa l-kap tal-BOV Asset Management irrimarka l-motivazzjoni tal-bank li jwettaq dan it-tip ta' stħarriġ. Survey bħal dan jgħin ħafna biex nkunu nafu x'konfidenza, livell ta' konfidenza għandu l-investitur Malti u evidenti kienet illi għatem affinità kbira għas-suq lokali. Interessanti wkoll kien il-fatt illi il-investituri Maltin fejn jitlu personal pension plans qed ikunu iktar aware.